468. Wieħed irid jistenna u jistaqsi u jgħid illi se jiġri minn hawn u 20 ġurnata oħra. Ma jekk noqogħdu sejrin hekk u allura nispiċċaw biex ma nibdewx niċċaqalqu. Naf li hemm ir-riski bir-riskji kollha, imma jekk aħna nobdu u nosservaw dak kollu li qalulna l-awtoritajiet tas-saħħa, naf li hemm ħafna negozjanti, speċjalment ristoranti, qegħdin isibuha daqsxejn diffiċli, oħrajn forsi kienu aktar armati u preparati u ottimisti. Il-fatt anke aktar tard għandi servizz li xtaqt norjulkom fejn rajna wkoll diversi stabilimenti li rranġaw, li nwejjed u għamluhom separati, jistgħu jagħmluhom bista' sitta, ħafna precautions bħalma huma pereżempju il-ħaddiema jridu jkunu kollha kemm huma l-waiters pereżempju min iserviku aħna nużaw il-kelma hekk, irid ikun bil-visor, bifradal tal-apposta, daw l-affarijiet li nużaw bħal sos, majonez, eċetera, eċetera, huma wkoll mhux fi flix kien hemm affarijiet li jinfetħu kien hawn diġà minnhom mhux vera kemm tridu jintremew, il-menus ukoll jridu jkunu illi jintremew wara li jintużaw. U ħafna affarijiet bħal daw, sanitizers, il-ħasil tal-idej, u anki wkoll id-distanza bejn mejda u oħra. U ma nistgħux inkunu aktar minn 6 persuni fuq mejda. Vuol dawk l-imwejjed kbar li konna mdorrijin bihom meta mmorru nagħmlu xi birthday party jew xi ħaġa simili, tajjeb ma nistgħux inkunu f'mejda waħda. Imma ħatmu sidek u x'vera illi inti jekk qiegħed jitnaf 24 persuna tkunu mqasmin fuq imwejjed u jkollkom sezzjoni qisu għalikom bid-distanza wkoll. Jiddependi l-kapaċità tar-restorant u xek. L-awtoritajiet qalu wkoll illi huwa importanti illi dawk li għandhom aċċess għal barra jużaw barra biss. Tajjeb min għandu aċċess għal ġew hemm aktar restrizzjonijiet minn dak li għad fuq barra probabbilment. Tipjib mhux permess, ġewwa nafu li ilu żmien mhux permess, fuq barra lanqas tkun 10 metri l-bogħod biex inti tqabbad sigarett, 10 metri l-bogħod minn imwejjed tal-ikel, probabbilment u xek minn imwejjed tal-ikel. Insomma, hemm ħafna affarijiet illi jekk nosservawhom kif diġà bdewhom pajjiżi oħra Ewropej, għandna nibdew aħna wkoll niċċirkulaw ir-rota f'din l-industrija li tant tħaddem nies u li tant tħaddem l-ekonomija tagħna f'pajjiżna. Mela, ħammorru biex minn hawn ftit tal-ħin ieħor hekk ħanamlu kuntatt ma' Mattejos. Insellimlek Mattejos, kif inti? Insellem lilek, jiena tajjeb ħafna u intom. Aħna ninsabu tajbin, nirringrazzjak illi qiegħed magħna f'din it-trasmissjoni. Jiena xtaqt nistaqsik l-ewwel mistoqsija, ir-reazzjoni tal-pubbliku ġenerali, dawk li ovvjament jinteressom illi jerġgħu jkunu fi gruppi illi jkunu jixtiequ illi jagħmlu workouts b'mod attiv, b'mod regolari, hemm minnhom kuljum, hemm minnhom forsi darbiva u darba le, jiddependi l-persuna. X'kienet ir-reazzjoni? Kif inhi l-biċċa xogħol? Kif qed tħoss illi se timxi minn hawn il-qudiem? Proset, jiena kelma waħda nista' ngħidlek Karl, sorpriż. Sorpriż bil-reazzjoni pożittiva li kien hemm, ġifieri il-maġġoranza tan-nies issa ilhom ġewwa dawn l-aħħar xhur. Forsi sfortunatament ukoll uħud minnha akkumulaw xi ftit jew ħafna fi żejjed. Forsi dak li jkun xeba qabżitlu jiżvoga fl-ikel jew jiżvoga mar-raġel jew mal-mara jew mal-partner jew mal-tfal. U qed jirrealizzaw kemm l-exercise huwa terapija minnu nnifsu, mhux għaddera bit Karl, ma letteralment terapija mentali illi inti flok ma tiżvoga f'xi ħaġa oħra jew f'xi ħadd ieħor, tiżvoga f'xi ħaġa li ħadd tagħmillek il-ġid, jiġifieri. U naħseb da parti minnu wkoll huwa għall-messaġġi li anke ħafna drabi waqt l-intervisti waqt konferenzi kienu qed isiru, kemm importanti dak li jkun minkejja li qed id-dar jibqa' jiċċaqlaq. Allura meta mbagħad issa lill-poplu bil-mod il-mod dejna niftu naqra l-bibien, taf kif dak li jkun jgħidlek issa ċans noħroġ naqra barra, naqra l-arja u nagħmel l-exercise. Allura kienet reazzjoni sorpriża ngħidlek id-dritt Karl. Fil-fatt Mattejos, hawnhekk xi ħadd batti dan il-messaġġ għalli donnu illi minn hawn fit-talħin ieħor ta' żmien ieħor jiena ngħidlek li minn issa se nerġgħu nidħlu fin-normalità ġdida u hija normalità ġdida mhux hekk u hekk kif intbaħħna dan hemm paniku fostna fost ħafna oħrajn
minħabba illi zidna fil-pis. Proset Matteus u grazzi ħafna ta' kemm tajt support fuq il-paġna tiegħek ta' Facebook u anki wkoll fuq il-mezzi tax-xandir. Il-poplu apprezza ta' li aħna bqajna għaddejjin, bqajt anka inti tipprova twassal il-messaġġ pożittiv lill-telespettaturi Maltin u Għawċin u kif qed tajt inti naħseb illi indbaħna wara li għamilna perjodu ġewwa tażinna xi ftit irridu nkunu onesti aħna l-koll. Volġieri, kienna daqsxejn iżjed minn normal, jekk mhux ftit iżejjed ukoll. Moviment ftit li xejn konna qegħdin nagħmlu, nibżgħu noħorġu fuq barra. Biżejjed konna anki fil-ħajja normali tagħna wkoll konna nġibu skuża jew għax għajjejt, jew għax isħana, jew għax ir-riħ, jew għax il-kesħa, ħafna skużi bħal daw. Aħseb wara meta kellna skuża fuq skuża li aħna nibqgħu id-dar. Fis-sens skuża, għaliex konna qegħdin niġu imġela nagħmlu dan wara kollox. Imma indbaħna u ġvera li l-affarijiet bħal kull ħaġa oħra irridu jgħaddu. U jekk forsi vera mhux se jgħaddu b'mod komplet, b'mod immedjat, imma bdejna naraw xaq ta' dawl u allura wieħed ħajjibda jerġa' joħroġ u forsi anki ħajkonna ċans li mmorru fejn il-baħar u anki wkoll nagħmlu xi affarijiet oħra. U allura bdejna nintebħu li kif libna l-ħwejjeġ minn tal-rebbija għas-sajf, jew kellha minn tax-xitwa għas-sajf, bdejna nintebħu li għandna l-gwardarobba out of bounds, għaliex irdu nixxu kollox id għax tiġina kollox żgħir u ġvera. Jista' jkun ukoll. U ħanżid biċ-oħra miegħek Karl, parti l-affarijiet kollha li semmejt inti li kollha jagħmlu ħafna sens. Huwa l-fatt ukoll illi l-bniedem namlu kemm namlu social distancing li naturalment qed nitkellmu fuq l-inżommu 2 metri. Il-fatt li mqar qed jara bnedmin oħra, imqar qed jikkomunika ftit bil-body language, ġifieri b'sempliċi raġunament, tgħid li ma setax isir dan bl-internet u hekk seta' jsir ma nafx inti Karli manka l-fatt li qed inkellmek fuq it-telefon illum hija esperjenza verament żgħira komparata meta nkun dik bil-qerra hemmhekk. Illi qed ngħidu isma' qed naraw ir-reazzjonijiet ta' xulxin, qed nikkomunikaw anke b'mod mhux verbali, bil-ġesti ta' jdejna, id-dinamika isu l-bniedem. Il-bniedem huwa a social animal li jgħidu bl-Ingliż, Karl. Il-bniedem għandu bżonn ikun madwar in-nies, jiġifieri anke dak l-aspett minkejja li fi gruppi żgħar u minkejja b'ċertu restrizzjonijiet kif qed ngħidu anke għaliex le għal ċertu safety. Però l-fatt li bniedem jista' jerġa' jiltaqa' xi ftit u jerġa' joħroġ naqra l-arja hija tajba ħafna mentalment. Jiena fil-fatt dak kien l-inkwitt tiegħi Karl, illi ngħid isma' nifhem il-punt illi hemm bżonn ta' lockdown, speċjalment fil-bidu meta ma konniex nafu fuq il-virus, però kemm hu tajjeb għal kull wieħed u waħda minnha taqta' ovvjament minnu vulnerabbli għax tajjeb li jibqa' protett għax nafu li anke l-virus jista' jolqot l-aktar il-minnu vulnerabbli. Però mill-bqija kemm hu tajjeb illi wieħed jibqa' msakkar ġewwa. Għax dan vera nistgħu nipproteġu ruħna mill-virus illi huwa importanti, però kemm hemm mart ieħor, kemm hemm problemi oħrajn illi iktar ma neqqataw minn man-nies u iktar ma neqqataw mill-ħajja tajjeb iktar biżmien ħajkkaġunaw problemi. Jiġifieri qisu il-kelma bilanċ li dal-aħħar tant qed nisimgħuha hija importanti. Bilanċ b'mod sejf, jiġifieri anke aħna pereżempju ħansemmilek il-każ tagħna Karl, anke fuq istruzzjonijiet anke bil-liġi għandna gruppi żgħar li jkunu 5 membri jew coach. Mhux xorta tista' taħdem anka bħala biex tipprepara biċċa uġib ta' ras akbar. Għax naturalment tara li hemm biżżejjed staff, li hemm biżżejjed posti dawn l-affarijiet. Imma il-fatt li bdejna erġajna triq dak diġà hija xi ħaġa kienet boost għal kulħadd ngħidlek id-dritt Karl level wieħed għalija illi it-tfajla stess illi bejnietna kellna niżżewġu nhar is-sibt aħna ma nafx tiftakar Karl. Żgur li niftakar. Nhar is-sibt kellna niżżewġu. Imma jistess għax li kemm qed nara aħjar illum il-bqija tal-ġimgħat. Issa jiena mhux xi li nipprova nġib id-dinja fit-tarf, imma il-moral Karl illi inti qisek tibqa' mdended ma tafx ħajjiġri, ma tafx kemm baqalek ġewwa, dak ma tantx huwa pozittiv, fejn sejħulu hekk. Matteus, kemm huwa importanti li iva veru li issa wieħed qed jintebaħ li għandu bżonn li jagħmel xi ħaġa. Issa x'sa jagħmel jekk jaf jista' jibdaw, imma jekk ma jafx irid jitlob l-għajnuna. U jiena qed ngħidlek hekk għaliex naf illi daqs kemm tista'
ikkuntaġġit illi inti tagħmel il-workouts, voldi li tagħmel l-attività fiżika jista' jkun taħsara wkoll. Jiena naħseb illi hawnhekk wasalna f'punt fejn verament għandna bżonn insibu persuna dan il-każ bħalek jew bħal ħafna oħrajn illi jistgħu jiggwidaw lil dak li jkunu ġvera. Iva, Karl, ara, ma niddejjaqx minnek jekk ma servini tal-ebda ġid dan il-Covid, illi servini għal ħafna ġejtax ngħidlek il-verità tiskem gawdejt tal-familja fosthom il-best friend tiegħi il-kelb. Però servit ukoll biex neħles it-teżi. Allura ħtaft iċ-ċansu tellajt ħafna xogħol. U fil-fatt, it-teżi tiegħi kont għamilta biex nipprova nifhem daqsxejn iktar il-moħħ tal-bniedem kif jirraġuna. Fuq għalfejn ċertu nies jibdew l-exercise u oħrajn le. U għalfej dawk in-nies li jkunu bdew l-exercise, uħut minnhom ikomplu u oħrajn le. U minn ħafna sigħat illi dom tinfittex, Karl, taf x'kien l-iktar raġuni qawwija li ħarġet? Pjuttost bażika. Provaqta, ħantik żewġ ċansijiet. X'taħseb li jkunu raġunijiet inti? Jista' jkunu varji ħafna raġunijiet imma jgħidilna inti għax nieħu gost tal-isfel l-affarijiet. Kemm bniedem jieħu gost jagħmel li qed jagħmel. Dak huwa l-aktar ofol. Mela jiena minħadd Karl biex ngħidlek, Karl, hej, inti oqgħod ta' tivvinta xejn ieħor, avolja tista' tmur il-ġim u avolja tista' tagħmel hekk, imma tqom irridek għax dak l-aħjar. Jista' jkun l-aħjar, Karl, però inti ġenwinament kemm tista' żommu, kemm tieħu gost tagħmlu biex tibqa' żommu. Allura jekk xejn, il-punt mi fejn intilqu irridu jkun dak. Jiena x'nieħu gost nagħmel. Issa, jekk jiena dak li nieħu gost nagħmel bħalissa ma nistax nagħmlu, għax forsi ġejja xi operazzjoni, jew għax forsi għaddejt minn xi ħaġa partikolari, hemmhekk naturalment ħanfittex alternattiva, però jekk m'għandix minn dawn il-limiti, ejja l-kol kemm aħna nistaqsu lil nfusna jiena x'nieħu gost nagħmel fejn jidħol ċaqliq. Liema tip ta' ċaqliq jgħinni. Għax kull pass anke jekk sempliċi mixja huwa pass aħjar milli kieku bqajna bil-qiegħda. Dik dejjem, Karl. Min ikun irid imbagħad joħodha fuq livell ieħor iva. Hemm exercises, hemm taħriġ illi ħajati iktar riżultati aħjar u aktar malajr. Però din mhijiex tellieqa ta' ejja ħanaraw minn ħajja tal-ewwel, dan huwa vjaġġ. Għax il-ġink li jagħtik l-exercise, Karl, huwa ta' kuljum. Huwa dik id-doża ta' pożittività, ta' enerġija li torqod aħjar, tqum aħjar, ikollok ħafna iktar in-nervi taħt kontroll, flok ma tiżvoga fl-ikel, tiżvoga fl-exercise, huwa doża terapija ta' kuljum illi l-qofol tagħha huwa li nżommuha. Issa tkun oġġett li aħna ma naħdux gost nagħmluh, mhux ħanżommuh. Mattius, jiena naħseb illi b'dawn it-tip ta' messaġġi żguru mhux forsi illi tkun qiegħed ukoll tqajjem ċertu interess u motivazzjoni fost it-telespettaturi tagħna. Forsi l-aħħar appell minn naħa tiegħek anki wkoll biex ma naqtawx qalbna. Bħalma dejjem tajt inti l-ewwel pass irid isir. Għaliex? X'hekk ma jsirx l-ewwel pass hemm ċans u x'vera illi ma nagħmlux it-tieni pass. Importanti wkoll li nagħtu support lil xulxin b'mod partikolari lil dawk li qegħdin isegwuna li forsi għandhom nies li huma negattivi u x'ser tagħmel u mel inti tiflaħ jew murar issa għadda żmien jew mela aħna għadna żgħażagħ. Jiena naħseb illi hemm bżonn li jekk hemm dawn it-tip ta' nies jew ibidlu l-attitudni jew inkella jippruvaw jevitaw lil dawn in-nies li huma negattivi fuq kollox. Mawx bħalek, u naħseb it-tnejn huma pilastri, Karl, sfortunatament jekk inti dejjem tisma' ċertu qniepel idoqqu qniepel negattivi, ħajkaxkruk l-isfel bla ma trid da bħal min. Sfortunatament iktar ma jkunu dar jitfgħu fuq xi news u l-ħin kollu għaddej. U f'dak il-pajjiż sibna daqshekk numru ġdid u liħor ġarajek u liħor ġarajek. Inti bda taħseb li d-dinja ħataqa' fuq rasek. Imma jekk minn naħa l-oħra, orrajt, forsi jiena smajt l-aħbarijiet fil-għaxija darba, tajjeb, ħalli nkun naf x'inhu għaddej mhux qiegħed ngħix fil-qamar, fajn. Imma hemm għalfejn jibqa' għaddej li news il-ħin kollu, mhux bla ma trid inti ħadd tħossok illi qed taħseb biss fl-affarijiet ħżiena għax ngħidu kif inhi fuq l-aħbarijiet. Naturalment huma biex ikollhom ċertu attendenzi ċertu nies li jarawhom, mhux ħajqogħdu jgħidu il-pożittiv. Jew inkella jkiedu pożittiv ikun ftit għax il-negattiv sfortunatament jiġbed ħafna iktar attenzjoni. Jiġifieri rridu nifhmu anke lilhom u l-aġenda tagħhom biex ngħidu kollox tajjeb. Issa però fl-istess ħin l-azzjoni
teleb l-ansjetà. Jiġifieri, jiena xejn noqgħod ngħid, issa marelli tal-ħniena jekk noħroġ barra u naqla x'daqqa ta' mutur. Tajjeb, imma nista' ngħid mod ieħor, nista' ngħid isma' jiena la nixtieq noħroġ. X'nista' nagħmel biex ma naqlax daqqa ta' mutur, pereżempju? Mhux illi nara li qed naqsam minn fuq iż-zebra crossing, mhux nara illi nħares fuq il-lemin u x-xelluk qabel naqsam, u dik kwalunkwe ħaġa, Karl. Għax hemm min pereżempju ġenwinament jgħidlek jiena insa, jiena mhux ħammur restorant qabel ma nafx meta, għax ma nħossniex sejf. Vera. Pero jekk dak li jkun, u minn hawnhekk insellmilhom għax minn jaf nixi xhuma għaddejjin, dak l-owner tar-restorant qed jieħu il-prekawzjonijiet. Jekk inti personali qed tieħu l-prekawzjonijiet, illi inti pereżempju tuża sanitizer, taħsel idejk bl-ilma u bis-sapun ta' spiss, jekk hemm bżonn f'ċertu postijiet ilbes il-maskla jew il-vajżer, inti ħadd l-azzjoni. Mela jekk inti ħadd dik l-azzjoni, awtomatikament dik il-biża tiegħek qed naqqasha. Issa mhux xorta hemm dik il-farka ċans illi pereżempju dal-virus jattakkak iva, da bħal m'hemm ċans illi jiena nkun qiegħed insuq bil-kwiet fi triq, ħadd jaqsam ħażin pereżempju jew jitlef il-kontroll u jispiċċa ġo fija, għax nagħmel ma noħroġ mid-dar, jew ma nsuqx, għax ma nistax ikun ngħixu ġo bozza. Nieħdu l-miżuri li għandna nieħdu u nkomplu ngħixu bħajjitna naturalment. Dak huwa l-appell tiegħi kemm għall-exercise, kemm kif naħsibha jiena anke fejn jidħol dan il-virus. Għax l-azzjoni, Karl, anka jekk jiena qed ninkwita xi sara kemm rabbejt xaħam, nista' jew nibqa' newden u nintela ansjetà u biża' u nervi. Jew ngħid ħanna narax ħanagħmel biex dak ix-xaħam nerġa' nibda naħarqu. Għax iktar m'għandhom, dak ix-xaħam mhux se jitlaq waħdu u mhux se jibqa' kif inhu, iċ-ċans kbir huwa li jkompli jiżdied. Matteus, nirringrazzjak ta' Grazzi lilek, għal kulħadd. Inservik ħabib tiegħi jekk alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin ibdejja ħdejja li xi missjajnik ħafna ta'. Bil-qalb kollha, illum suppost hekk kellna nagħmlu. Naf, ma biddinilek il-ħin. Iva, u biddinilek il-ħin ukoll. Nibdew naqra is-sessions fuq barra allura llum ġurnata preparazzjonijiet gas down. Meta tajt fuq barra, xi ġifieri fuq barra? Outdoor, għax grazzi anka għal Viċi Prim Ministru ħareġ id-direttiva illi nistgħu nkunu gruppi ta' sitta li nagħmlu taħriġ barra, Karl. U jekk il-bambinerin sibna xi ftit ġnien pubbliċi l-emmolaw, u ħanamlu naqra exercise insomma bħala komunità żgħira. Ma nafx jekk hux possibbli forsi tiffilmjaw xi ftit ta'. Ħalli fejti. Nirringrazzjak. Sabiħ, u jekk għadha tkun f'pożizzjoni li nistgħu ninaqdu magħkom imqar minuta tnejn kollox qabel ma tagħmel din l-attività anki permezz ta' WhatsApp sabiħ li nkunu live magħkom ukoll. Bil-qalb kollha, nifhem naqra ma' Wilfred issa. Ek joġbok. Grazzi ħabib. Grazzi. Mela, skont hawnhekk il-One News qed tgħid li mhux vera illi